David Kaza jazel li ma jivvutaġ dwar rizoluzzjoni li titratta l-abort. Rizoluzzjoni tejt li n-nisa għandhom ikollhom kontroll fuq id-drittijiet sessuali u riproduttivi tagħhom, fost l-oħrajn permezz ta' aktar faċli għal kontraċettivi u l-abort. Ir-riżoluzzjoni tgħid li n-nisa għandhom ikollhom konsultazzjoni dwar l-abort b'xejn. Dan il-voġġi approvat mill-Parlament Ewropew bi 381 vot favur 253 vot kontra u 31 assenti. L-Europarlamentari Maltin kollha votaw kontra l-vota rizoluzzjoni favur għadċess aktar faċli għall-abort. Min barra David Kaza li ma tendix għal-vot għal-ix Malta għal-Festa ta' San Paul, il-Belt Valletta. Reċentament il-medzi ta' xandir tal-Partit Nazjonalista kienu għaddejjim b'kampanja ta' għideb fil-konfront tal-Partit Laborista dwar l-abort. Madankollu kollu għal dan il-vot l-unika wieħed li ma kienx preżenti mill-Europarlamentari Maltin kien l-Europarlamentari Nazzjonalista David Kaza. Laqda Gift of Life esprimiet id-disappunt tagħha għal li David Kaza ma tendix għal dan il-vot importanti.